Għaluli ħbieb il-bieraħ li meta tiġi Mari Rose. Mari Rose. Mari Rose. Mari Rose. Number 9, alone. Number 9. Għaluli ħbieb il-bieraħ li meta tiġi Mari Rose jitfew id-dwar fl-appartamenti, jieqaf id-dawl, id-diski, ir-radjijiet, jieqfu l-karozzi qudiem id-dwar ta' triq, jinqata' ftit id-diskors kollu tal-ġirien u jaqa' l-kwiet u tqal ħemda kullimkien. Għalulu wkoll li xi tieqaf tinżel is-siġar tawwalin ta' barra triq jassu attenti tal-intervall ta' skiet sabiex f'dik minuta twila bejn nofs il-lejl u sija tinstema' Mari Rose fl-aqwa mumenti tagħha tħabbar lil ta' madwar għall-karba tal-pjaċir. Iva,